L-iprem prinċipju fil-qasam tal-amministrazzjoni tal-ġustizzja u li meta l-ġustizzja ddum ma ssir, allura l-ġustizzja tiġi mċaħda lil min talabha. L-oppożizzjoni temmen li l-qrati aktar minn bini fiżiku huma servizzi essenzjali fejn isseħħ il-ġustizzja li l-gvern għandu l-obbligu li jara li tkun amministrata b'mod xieraq, effiċjenti, ġust u aċċessibbli. Hekk qal il-kellim tal-oppożizzjoni għal ġustizzja Jason Azzopardi waqt konferenza tal-aħbarijiet l-indirizza flimkien mal-kellim għall-intern Beppe Fenikadami u l-kellim għas-soċjetà diġitali Ivan J. Bartolo. Nikkwota ħassib li ħafna żmien ilu kien qal fejn ikun hemm stat mingħajr ġustizzja ikun jixbaħ qar tal-ħallelin. U allura huwa essenzjali nkunu qegħdin ngħidu l-ovvju illi importanti li l-ġustizzja issir u tidher li qed issir u li tiġi amministrata kif suppost mod xieraq u aċċessibbli. Jason Azzopardi qal li l-oppożizzjoni ma tistax taċċetta li eluf ta' familji u negozji qed jibqgħu mċaħdin mill-ġustizzja minħabba nuqqas ta' ħeġġa tal-gvern fil-waqt li jifhem li l-bini tal-qorti kellu jingħalaq f'Marzu li għadda minħabba l-pandemija u allura kellhom jieqfu s-seduti kollha tal-kawżi kriminali, ċivili, kummerċjali u kostituzzjonali fost l-oħrajn. Il-Partit Nazzjonalista ma jistax jaċċetta li l-gvern jibqa' ċass quddiem din is-sitwazzjoni li issa bdiet issir gravi. Kompla li fl-aħħar 3 xhur 20 ta' pajjiżi minn madwar id-dinja kollha, speċjalment fl-Ewropa u fl-Istati Uniti, nedew jew saħħew sistemi ta' smigħ ta' kawżi online, iżda f'pajjiżna dan għadu ma seħħx. Għaldaqstant il-Partit Nazzjonalista qed jappoġġja l-proposti tal-Kamra tal-Avukati filwaqt li jitlob l-impenn immedjat tal-Gvern biex l-emendi jkunu abbozzati malajr kemm jista' jkun. Aħna lesti, aħna rridu, aħna disposti li niltaqgħu miegħek mal-Kamra tal-Avukati, mar-rappreżentanti tal-Ġudikatura jekk hemm bżonn, mal-stakeholders kollha, kemm bżonn illum u nagħtu weda lil xulxin. Li sa għada, dawn huma emendi żgħar li hemm bżonn. Ngħaddu l-emendi fil-Parlament li hemm bżonn għal-liġijiet li jirregolaw il-ġbir tax-xhieda u s-smigħ tax-xhieda ħalli l-eluf ta' familji, negozji u nies f'pajjiżna ċittadini ma jibqgħux imċaħdin mill-aċċess għall-ġustizzja. Min-naħa tiegħu deputat Beppe Fenikadami esprima tħassib tiegħu dwar kif għal diversi ġimgħat ġew differiti l-kawżi kollha tad-distretti kif ukoll seduti li jittrattaw każijiet dwar kwistjonijiet familjari. U fil-waqt li jifhem li dawn is-seduti kellhom jiġu differiti għal perjodu qasir għax huma seduti li jinvolvu 20 ta' persuni, il-Partit Nazzjonalista jħoss li din is-sitwazzjoni qed toħloq inkwiet u tensjoni f'diversi familji u għandha tiġi indirizzata wkoll. Aħna bħall-oppożizzjoni flimkien mal-Gvern, flimkien mal-stakeholders kollha, mal-Ġudikatura, mal-Kamra tal-Avukati, mal-impjegati tal-qorti nifhmu kemm huwa urġenti li nassiguraw illi min qed ibati min fittex ir-refuġju fil-qrati tagħna jingħata dan ir-rimedju mill-aktar fis possibbli. U d-deputat Ivan J. Bartolo wera kif madwar id-dinja il-qrati tal-ġustizzja inkorporaw sistemi ġodda ta' trasformazzjoni diġitali biex in-negozju f'dawk il-pajjiżi baqa' dej. Kompla li l-Partit Nazzjonalista jemmen bisħieħ li l-integrazzjoni tat teknoloġija diġitali fl-amministrazzjoni tal-ġustizzja tgħin mill-viċin il-kwalità tal-ħajja taċ-ċittadini. Aħna qegħdin hawn biex ngħidu isma' hemm da single point of failure illum jismu COVID-19. Ejja neliminawh għax dan sar hekk. Dan ifisser li l-bidla tista' ssir u aktar importanti minn hekk, ġifieri il-bidla tista' ssir, però importanti minn hekk, issa rridu ninaqdu kif qed ngħidu aħna mal-Gvern mal-stakeholders kollha u npoġġu moħħna hemmhekk ħalli nagħmluha. U tenna wkoll il-bżonn li t-teknoloġija tintuża aktar għal sistemi ta' appuntamenti għas-seduti u li l-każijiet ġodda fil-qrati tagħna ikollhom id-dokumenti sottomessi f'format diġitali flimkien ma' servizzi ta' scan on demand.